Aktar minn 80 riċetta differenti ġew ippubblikati fl-10 edizzjoni tal-ktieb Tissir mill-qalb li dħul minnu se jmur bris il-Malta Community Chest Fund. Ir-riċetti f'dan il-ktieb saru minn 200 student tas-sekondarja minn 23 skola madwar Malta u Għawdex. It-tema ewlenija għal din is-sena kienet ta' tissir mill-perspettiva taż-żgħażagħ u għalhekk l-għażla waqgħet fuq l-istudenti li jsegwu s-suġġett tal-ospitalità. Fit-tnedija tal-ktieb tkellimna ma' Gwen Camilleri li tattendi l-iskola ta' San Andrea u hija waħda mill-istudenti li ħadmet fuq l-ikel veġitarjan. Ikel mingħajr laħam, ma tantx żajniex laħam u varjajna ħafna fuq il-veġitarjan għal nies li ma jistgħux iklu ikel, jistgħu jsibu xi ikel għalihom kif jistgħu jbidlu l-ħajja tagħhom. Minkejja li parti kbira minn dan il-ktieb ġiet dedikata għall-ikel veġitarjan, xorta waħda hemm varjetà ta' ikel ieħor għal gosti ta' kulħadd. Varjetà kbira kellna s-sopop, il-laħam fih u anke d-deżerti. Ejna wkoll biex nesperjenzaw xi tipi differenti ta' ikel, kif nagħmluhom u tekniki differenti kif nagħmlu l-ikel. L-istudenti li ħadmu fuq dan il-ktieb ta' riċetti għandhom is-suġġett vokazzjonali tal-ospitalità fl-istudji tagħhom. Dan is-suġġett għenhom ħafna sabiex waslu għal dan il-proġett kif qalilna l-Erkin Camilleri, student ta' raba sena sekondarja fil-kulleġġ ta' Sant'Uwistin. Kien jinvolvi li nintaqgħu fil-break bħala grupp, konna naħdmu fl-imkien teamwork u konna ngħinu xulxin biex jingħataw riċetti tajbin min-naħa tal-iskola tagħna. Fit-tnedija tal-ktieb it-tnejn filgħodu fil-Palazz ta' San Anton, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Prega qalet kif l-importanza tal-ktieb mhijiex biss ir-riċetti bnini, iżda li liħ minn dan il-proġett imur għal iżjed nobli. Qalet kif il-Malta Community Chest Fund għandha bżonn miljuni kbar ta' euro bl-akbar spiża tkun għat-terapija tal-kanċer li qiegħda tlaħħaq aktar minn 800,000 euro fix-xahar.